Nammirakom, napprezzakom u gburi bikom. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta matul il-jum tal-ġimgħa kellu l-opportunità li jiltaqa' mat-tim nazzjonali tal-futbol tan-nisa. Matul din il-laqa Bernard Grech irringrazzja lit-tim kollu tal-isforz kbir li qed jagħmlu sabiex jiksbu riżultati pożittivi bħalma kien ir-riżultat li kisbu meta labu kontra l-Latvja biex bekk huma rebħu l-grupp tal-UEFA Women's Nations League u ġew promossi għal-Lig B ta' dan il-kampjonat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li l-logħba tal-futbol hija logħba li tirrikjedi l-isforz tat-tim kollu u għalhekk kull membru tat-tim huwa parti minn dan is-suċċess. Bernard Grech qal ukoll li bħala missier hu jifhem l-isforzi u s-sagrifiċċji li jkollhom jagħmlu l-ġenituri biex jaraw li l-uliedhom jirnexxu u għalhekk irringrazzja lilhom ukoll. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu wkoll l-opportunità li jitkellem b'mod personali ma' kull plejer Maltija kif ukoll mal-kapten tat-tim nazzjonali li ppreżentat lil Bernard Grech gier tal-futbol iffirmat mit-tim kollu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sab il-ħin ukoll sabiex jitkellem mal-coach tat-tim nazzjonali ta' Malta li min-naħa tagħha fissret kemm hija gburija bit-tim tan-nisa. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropej f'isem il-Partit Nazzjonalista David Agius.